B'investiment ta' €900,000 ġew imnedija 3 opri tal-baħar ġodda li se jkunu qed jintużaw mill-uffiċjali ta' Transport Malta għax-xogħol tagħhom fiż-żamma tal-ordni fuq il-baħar. Dan wara li Transport Malta xtrat total ta' 5 RIBs. Dawn l-opri tal-baħar twal 35 piet ġew imnedija f'attività fil-bażi marittima l-ġdida ta' Transport Malta. It-team manager tat-taqsima marittima ta' Transport Malta, Rudolf Muscat, spjeganna kif dawn id-dajjes ġodda huma mamra bl-aħħar apparat u b'teknoloġija li tippermetti komunikazzjoni diretta ma' opri tal-baħar oħra. Huwa spjega kif l-opri tal-baħar ġodda huma mamra b'cuddy cabin u mħaddma b'muturi doppji tad-ditta Yamaha 250 horsepower. Kibru d-dingis minn dawk li kellna, żidulna l-opportunitajiet li nistgħu naħdmu fiktar baħar. Kellna jisu kważi restrizzjoni bid-dingis li kellna ma kinux daqshekk ta' sajs, ma kinux jgħinuna daw ħajkunu aħjar għall-elementi ħapproteġuna aħjar jingħalqu ħabba x-xita u jingħalqu ħabba r-rieħ. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borge stqar kif dawn l-opri tal-baħar ġodda ser ikunu qed iżidu s-sigurtà u kumdità fuq il-post tax-xogħol tal-uffiċjali tas-sezzjoni marittima tat-Transport Malta, dan fi żmien fejn l-attività fuq il-baħar dejjem qed tiżdied. Hemm aktar nies li qed jażlu li jixtru opri tal-baħar u allura aħna rridu nkomplu norganizzaw aktar il-portijiet u l-bajjiet biex niżguraw li ma jkunx hemm inċidenti u li wieħed jirrispetta lil dawk ta' madwaru. Sew jekk huma b'dajjes oħra, sew jekk huma nies li qegħdin jgħumu f'żoni li huma stabbiliti għalihom jew qegħdin jabbużaw u jgħumu fejn mhuwiex awtorizzat.